l'aquel persona t'è stata de min esperienza ta' abbuż f'relazzjoni intima? Kemm bejn mara u raġel, jew ġuvni u tfajla, kif ukoll bejn persuni tal-istess sess. Minn ħobbok ta' sew juri rispett lejn kull aspett tiegħek. Int minn int, ġej minn fejn ġej, tidher kif tidher u tħossok kif tħossok. Int ħaqek l-aħjar u xejn ma jistaqgħet jiġġustifika l-abbuż. Taċċettahx. Dik mhux imħabba. Tkellem ma' xi ħadd li tista' tafda. Ċempel 179 jew għamel kuntatt ma' Rainbow Support Service fuq 79 43 00 06.